Bil-proġetti li semmejt aktar qabel se nifrankaw sew emissjonijiet kif ukoll se nifrankaw il-stennija fil-ħin. Huwa b'dan il-mod li l-Prim Ministru ddeskriva proġett ta' Central Link fl-aħħar inaugurazzjoni wara numru ta' inaugurazzjonijiet tal-istess proġett ta' Central Link li saret il-ħadd filgħodu. Dan meta Bela saħaq li permezz tal-proġetti ta' toroq qed jonqos it-traffiku. Dan minkejja li fl-aħħar xhur il-Gvern wiegħed kemm il-darba li t-traffiku se jonqos wara li ġew inaugurati proġetti oħra fit-toroq Maltin, bħal pereżempju l-junctions tal-Marsa. Iżda ta' kuljum diversi sewwieqa qed jesprimu l-frustrazzjoni tagħhom minħabba l-ħin li qattaw moħlin fit-traffiku f'din iż-żona fil-madwar u f'toroq oħrajn madwar il-Gżejjer Maltin. Fid-diskors partiġjana Bela kritika lil Partit Nazzjonalista għaliex skontu gvernijiet preċedenti m'għamlux proġetti ta' toroq. Dan meta grazzi għal fondi Ewropej bejn l-2005 u l-2013 kienu saru proġetti maġġuri f'kull żona ta' Malta u anke fil-Gżira Awċija. Tajjeb li nfakru wkoll li dan il-proġett ta' Central Link li sewa 55 miljun euro sar bl-appoġġ qawwi tal-fondi mill-Unjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu il-Ministru Ian Borg qal li d-diskors tiegħu kien se jkun identiku għal dak ta' Fredrika Zoppardi, il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta. Diskors partiġjan b'attakki kontinwi fuq gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista fil-waqt li tkellem dwar ir-rigali li jaqla mingħand in-nies. Għalli ġibtlek xi ħaġa żgħira. U min ġieli l-uffiċċju tiegħi jew min jiġi jinnota li għandi fekruna tal-injam, għax għal-bidu meta għalli ġibtlek fekruna ħsibtu fekruna ħajja. U għalli din poġġija fl-uffiċċju. Il-Ministru Ian Borg qal li dwar is-Central Link kienu ftit dawk li oġġezzjonaw u li hu kien qiegħed fit-tajjeb dan minkejja l-kritika qawwija li saret mir-residenti bdiewa u professjonisti frott il-qerda ta' numru ta' siġar u welliqi. Apparti dan imkien ma qal li effettivament dan il-proġett għadu mhux konkluż għaliex jonqos il-parti fuq in-naħa tal-imrieħel illi għadha mhix lesta. Jiġifieri għandna nistennew inaugurazzjoni oħra mal-ħafna li diġà rajna fl-istess post. Meta mistoqsi dwar il-parti l-oħra tal-proġett, il-Ministru qal li dak huwa proġett ieħor u dan minkejja li din taqa' fl-istess żona ta' ħattart. Meta se jkun konkluż il-proġett ta' Central Link, qed nirreferi għal parti tal-imrieħel. Daka huwa proġett ieħor li jikkumplementa l-proġett ta' Central Link fil-fatt huwa l-underpass tal-imrieħel kif qed tajt inti stess u nħarsu l-qudiem sabiex iżjed tard matul din is-sena fix-xhur li ġejjin ħajkun lest. Ma jekk fl-istess żona mhux l-istess proġett? Jekk tittejt li huwa l-istess proġett, m'iniex naħseb ħan ikkonvinċik. Ian Borg sostna li ġieli fil-politika tax-xaqa u kompla bil-metafori fuq il-fkieren u l-importanza li trabbi oxra. Wieħed ma jistax ma jinnotax li l-irħama ta' din l-aħħar inaugurazzjoni tpoġġiet f'nofs il-bankina u tiżgumbra l-passaġġ minn fejn wieħed suppost għandu jgħaddi. F'din l-inaugurazzjoni Fredrika Zoppardi li jmexxi Infrastructure Malta għamel dak li ħafna sejħulu diskors politiku fejn infexxi attakka gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista bi frażijiet bħal ta' qabilna. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta qal li bis-saħħa ta' dan il-proġett ir-residenti mhux se jibqgħu impestati bit-traffiku. Ser ikollu effetti pożittivi għal daw il-familji li bħalissa jinsabu impestati bil-konġestjoni ta' traffiku. Fredrika Zoppardi insista li l-proġett kien appoġġjat mir-residenti u għandu bixra ambjentali dan minkejja li l-Infrastructure Malta kienet arroganti fl-implementazzjoni ta' dan il-proġett u l-residenti u wisq anqas il-bdiewa ma ġew ikkonsultati rigward dan il-proġett.